Buongiorno, voglio ringraziare l'organizzatore tale stedina. Intlapnit diskutu trattamenti innovativi fi diabete. Uħan nibda billi nerġa naċċenna fuq il-komplikazzjonijiet assoċjati ma' diabete. Qed nitkellmu fuq marda li hija komuni, kif aċċenna l-professur Fava, taffettwa madwar 10% tal-popolazzjoni. U hija marda li għandha komplikazzjonijiet li jistgħu jkunu severi. Bħalma tafu intom tista' iżid ir-riskju ta' mart tal-qalb, ta' poplesiji, ta' mart fiċ-ċirkolazzjoni tas-saqajn, ta' problemi fin-nervituri, ta' problemi fl-għajnejn, tista' li jistgħu waslu anki li bniedem jitlef il-vista, u problemi fil-klibi. Rridu niftakru illi d-diabete huwa assoċjat il-mar tal-qalb fid-diabete huwa l-iktar kawża komuni għalfejn in-nies bid-diabete jitilfu ħajjithom. U dan ir-riskju huwa reali u jgħod kemm għall-irġiel u kemm għan-nisa. Ġifieri, il-mar tad-diabete huwa assoċjat ma' tnaqqis fid-duration tal-ħajja, jekk ma jwieħed ma jieħux sibu. Jekk inħarsu ftit lejn il-grafika, madwar wieħed minn kull ħamsa ta' kull mewt f'Malta hija assoċjata ma' mar tal-qalb. L-stroke jew poplesiji li account for about 8.3% tal-imwiet kollha. U l-mortalità mid-diabete, ċoħe fost pazjenti bid-diabete, dan ir-riskju huwa kbir. Mhux għalfejn ngħidu li l-marda ta' diabete hija marda b'ħafna faċċati, b'ħafna komplikazzjonijiet, li jħallu effetti mhux biss fuq il-pazjenti ma anke fuq il-familja, fuq ix-xogħol, fuq l-interazzjonijiet soċjali, ovvjament tirristrinġik f'dak li tista' tiekol, eċċetera. Hija ħajja li tirrikjedi checking regolari, mhux biss anti t-tobba, imma anke li tieħu l-mediċini regolari. U tista' tidrejnjak emozzjonalment. Għal daqstant huwa importanti li l-pajjiż jinvesti f'teknoloġiji u f'opportunitajiet biex jitnaqqas dan il-qis fuq il-pazjent billi inżidu l-aċċess għal continuous glucose monitoring systems, għal support psikoloġiku u emozzjonali li jkun personalizzat. L-sfortunatament mhuwiex available għal-pazjenti bid-diabete fil-moment. Inżidu l-għarfien dwar il-marda u niġġieldu kull forma ta' diskriminazzjoni lejn pazjenti bid-diabete, partikolarment fuq ix-xogħol, fuq l-iskejjel, u l-purposes ta' insurance, u nisimgħu u nifhmu l-prijoritajiet tal-pazjenti affettwati minn din il-marda li wara kollox irid jgħixu biha kuljum. Waħda mill-affarijiet meta nqisu l-prevalenza qawwija tal-obeżità f'pajjiżna li għandna bżonn nisqu dwarha hija nniżviluppaw programmi li jpoġġu diabete into remission. Id-diabete, partikolarment in its early stages, tista' tiġi riversjata. Milli nissapportjaw lin-nies f'intensive locally weight management programs. Per eżempju, kien hemm dan it-trial jgħidulu direct trial. Meta pazjenti ġew suġġetti għan intensive local weight management program li jkun taħt supervizjoni, 45% tal-pazjenti went into remission after 1 year, 36% were in remission by year 2. Barra biex tagħmel daw tip ta' programmi trid aċċess għal kliniċi dedikati u l-kooperazzjoni u l-involviment ta' teams multidisciplinari. Mhuwiex biżżejjed li wieħed imur into remission, jiġifieri li jirriversja d-diabete, ma huwa faċli ħafna terġa' tmur lura meta tkun prona din il-kondizzjoni lura fid-diabete, jiġifieri rridu nissapportjaw li n-nies biex jibqgħu in remission. Importanti wkoll, kif aċċenna Prof. Fava, li n-nies li għandhom id-diabete jiġu diagnosed early enough
għax hija sfortuna li hawn nies kif qalu barra li ma jafux li għandhom din il-kondizzjoni u lura barra numru ta' snin jibdew jiżviluppaw il-komplikazzjonijiet ta' din il-marda. Dan f'moħħna nixtieq niddiskuti l-importanza tal-continuous glucose monitoring li hija għodda importanti biex wieħed ikun jista' jkun jaf il-livell taz-zokkor tiegħu fid-demm. Hemm tliet tipi maġġuri ta' continuous glucose monitoring. Dak li jgħidulu real-time continuous glucose monitoring li jkejjel u jurina il-livell ta' glucose li jkun bejn iċ-ċelloli kull 5 minuti u kontinwament jibgħat din id-data on a reader, eżempju tiegħu huwa Dexcom. Dak li jgħidulu intermittently scanned or flash glucose monitoring li again jkejjel il-level ta' zokkor in the interstitial fluid iġviri bejn iċ-ċelloli kontinwament jabdejt jaħ kull minuta historia reading kull 15 minutes imma mbagħad jagħti l-informazzjoni kull darba li l-pazjent jiskanja l-apparat permezz ta' reader jew smartphone, per eżempju l-freestyle libri u l-freestyle libri 2. Mbagħad hemm il-professional continuous glucose monitoring li nużaw ġol isptarijiet fejn dak jintalab għabbażi ta' situazzjoni klinika mit-tabib kuranti jitpoġġa mal-pazjent fl-uffiċċju ġemgħat erdej jintlibes għal perjodu diskret ta' madwar 7 to 14 days. Mbagħad l-informazzjoni tiġi downloaded tkun blinded tal-pazjent, iġi l-pazjent ma jkunx jaf ir-reading x'inhuma. Mbagħad l-informazzjoni tiġi downloaded u l-clinicians ikunu jistgħu jaraw id-data u jinterpretawha. Hija għodda importanti ħafna biex inkunu nistgħu nifhmu x'ikun qed jiġri fil-ħajja ta' kuljum. Ħanibda billi niddiskuti l-flash glucose monitoring. Din hija stampa li turi kif taħdem is-sistema briefly. Jiġifieri din tagħtina opportunità lill-pazjent biex jimmonitorja t-sokkor tiegħu mingħajr ma jkollu jitaqqab subajh to prick the fingers very frequently. U fiha żewġ komponenti, sensor u reader. Is-sensor li kif taraw jintlibes fuq il-ġilda li jimmeġerja l-level ta' sokkor fl-interstitial fluid kull minuta mbagħad jibgħat id-data kull kwarta u jrid jinbidel kull 14 il-ġurnata u reader jew app on a smartphone jew smart device li jiġi swiped over the sensor u jagħti opportunità lil pazjent biex jaqra l-level ta' sokkor u trend ġiri ċaqliq fil-livelli ta' zokkor u jagħtina d-data ta' 8 sigħat. Avvanz fil-freestyle libri tu li għandhom option ta' alarm li alarm jak jekk it-sokkor ikun ħoli wis jew baxx wis. Din hija diagram skematika nuturina kif jaħdem l-apparat. Din hija sistema li adottat li qed tiġi promoted ħafna ġol Ingilterra mill-NHS. Però anke mill-American Diabetes Association. U qed tiddaħħal pereżempju l-NHS England jirrakkomanda l-użu tagħha patients with type 1 diabetes li jmonitorjaw iktar minn 8 darbiet kuljum. U fil Wales fost pazjenti li l-HbA1c tagħhom jiġifieri l-average glucose control jibqa' għoli despite li jiċċekkjaw iktar minn 10 darbiet kuljum. Importanti ħafna f'pazjenti bit-type 1 diabetes li jkollhom komplikazzjonijiet ta' severe hypos jew pazjenti li ma jħossux il-hypos tagħhom, ġieri pazjenti li jkollhom hypos regolari iktar minn darbtejn jew erba' darbiet fil-ġimgħa skont it-tip ta' NHS jew pazjenti li jibżgħu ħafna mill-hypos u l-għar minħabba f'hekk ikunu kostretti li jżommu l-livelli ta' zokkor tagħhom f'livell jol jinwis u allura jagħmluhom suġġetti għal komplikazzjonijiet.
opportunità u koll tajba li tuża flash glucose monitoring f'nies type 1 diabetes li għandhom disabilità li tfixkillhom milli jiċċekkjaw id-diabete il-livelli ta' zokkor tagħhom b'mod spiss. Fid-diabete tat-tiewel tip li f'nisa li jkunu tqal. F'nisa fit-qala il-management tad-diabete huwa importanti dejjem, imma fit-qala huwa importanti iktar mis-soltu. Għaliex issa jkollu effetti kbar mhux biss fuq il-pazjenti nnifsu imma anke fuq it-tarbija fil-ġuf. Allura kontroll li huwa pur jista' jkollu effetti devastanti mhux biss fuq il-mara imma wkoll fuq it-tarbija. Anke għaliex il-livelli ta' zokkor u l-insulin requirements jinbidlu f'stadji differenti ta' tqala. Daw il-pazjenti aħna nitolbuhom biex jimmonitoraw iż-żokkor mill-inqas minn darbit seba' minn darbit kuljum. U għandna very tight targets that we aim for. Ġifieri f'dan l-ambitu l-użu ta' continuous glucose monitoring huwa ta' importanza u jiffaċilita l-ħajja tal-pazjent. Jista' jintuża wkoll fl-ambitu ta' każijiet iktar rari ta' diabete bħal cystic fibrosis related diabetes, pazjenti li jista' jkun ħafna drabi jkollhom bżonn terapija bl-insulina. Pazjenti on hemodialysis, pazjenti bil-kliwi, li jkollhom bżonn il-magna tal-kliwi. Pazjenti bi problemi emozjonali kif għadna or work related factors li jagħmluha diffiċli għalihom biex joqogħdu jiċċekkjaw iż-zokkor mod konvenzjonali permezz ta' magna. Pazjenti li pratikaw l-sports u fl-iskejjel. Fil-fatt, Diabetes UK bħalissa dejja b'kampanja u għadha kemm ħarġet position statement dan ix-xahar fejn qiegħda tenfasizza l-importanza tal-użu ta' flash glucose monitoring f'kull pazjent fit type 1 diabetes, pazjenti li jieħdu insulina b'mod intens u pazjenti li jinkludu li qegħdin fuq magna tal-kliwi. U qiegħda wkoll tinkoraġġixxi l-introduzzjoni ta' flash glucose monitoring f'pazjenti li m'għandhom kontroll tagħhom li huwa suboptimal HbA1c ta' aktar minn 8.5% li għandhom hypos spissi li għandhom problemi ta' learning disability fit-qala. Pazjenti li jkollhom bżonn glucose monitoring by third parties għax mhumiex f'pożizzjoni li jċċekkjaw iż-zokkor huma stess. U pazjenti li għandhom problemi fiżiċi jew psikosoċjali or occupational reasons li prevenuhom milli jiċċekkjaw iż-zokkor. Diabetes UK tisħaq ukoll fuq il-kunċett ta' equitable access, jiġifieri li kulħadd għandu jkollu l-istess opportunità li jkollu kura tajba, effikaċi u aċċess għal mediċini tajbin u għal monitoring systems tajbin biex jikkontrollaw id-diabete. Hija sistema li qiegħda iżżid fl-użu tagħha ġewwa United Kingdom. Biżejjed naraw li madwar 50% tal-pazjenti bid-diabete tal-ewwel tip type 1 diabetes f'Oktober ta' 2021 diġà kienu qed jużaw flash glucose monitoring f'Scotland qiegħda 45%, f'Northern Ireland 80%. Ma jfissirx illi l-użu ta' daw it-tip ta' sistemi issolvi il-problema tad-diabete. Clear li l-pazjent irid ikun motivat, tkun pazjent li jagħmel użu tajjeb mill-insulina, jisself-monitorja, jgħimja għal good glucose control, pazjenti li jimmonitorjaw iż-zokkor tagħhom spiss huma motivati li jagħmlu hekk. U pazjenti huma lesti li jiskenjaw id-data li tkun ħirġa mis-sensor at least 70% of the time biex ovvjament suħu l-frott tad-data li tkun qed tiġbor. U li tkunu pazjenti wkoll jżommu kuntat regolari mal-tobba u rest of the multidisciplinary team biex again jieħdu l-frott ta' dak li kollu li qegħdin jużaw. Hawnhekk jidħol ukoll l-importanza ta' structured diabetes education programs. Il-pazjenti għandhom ikollhom għarfien biżejjed ta' kif jimmanaġjaw id-diabete
U dan ifisser aċċess kontinwu u tajjeb u effikaċi għal multidisciplinary team including clinical practice nurses. Il-continuous glucose monitoring jagħtina opportunità biex inħarsu li kif qed ivarja t-sokkor matul il-ġurnata. Allura hemm ċertu targets li wieħed jista' jħares lejhom u tkun tista' tħares lejn l-ammont ta' ħin li wieħed iqatta' within the desired glucose range. U tista' toħroġ percentages biex tkun taf pereżempju kemm percentax tal-ġurnata wieħed qiegħed in a hypo jew in a hyperglycemia, ġifieri bit-sokkor ikun wis jew baxx wis. Xi huma l-vantaġġi ta' continuous glucose monitoring? L-istudju juru li l-użu ta' continuous glucose monitoring iwassal għal titjib fil-kontroll tad-diabete as measured by NHbA1c. Ġeneralment l-effett huwa aktar ta' benefiċċju jew ikbar f'nies f'pazjenti li jużaw real-time glucose continuous glucose monitoring li se niddiskutih dalwaqt. Pazjenti li jibsu sensor most of the time, ironikament pazjenti li jkollhom t-sokkor tagħhom li mhux kontrollat, liktar li mhux kontrollat, ġiri l-HbA1c tagħhom huwa liktar għoli fil-bidu, huma liktar nies li jibbenefikaw. M'hemm l-ebda dubju wkoll mill-istudji li n-nies li jużaw continuous glucose monitoring jaqattaw inqas ħin in hypos. Ikollhom inqas hypos severi u fost problema li nintaqgħu magħha fid-diabete u li tista' tikkomplika partikolarment pazjenti li jkun ilhom bid-diabete huwa li jista' ma jibqgħux iħossu l-hypos tagħhom. Komplikazzjoni li tista' tkun devastanti. L-użu ta' continuous glucose monitoring inaqqas jew jista' jirriversja din is-sensation ta' impaired awareness ta' hypoglycemia b'aktar minn nofs. Vantaġġi oħrajn ta' continuous glucose monitoring li tnaqqas l-admissions għall-isptarijiet diabetic ketoacidosis li kif tafu hija kondizzjoni li tista' twassal għall-mewt fejn il-ġisem jakkumula ammont kbir ta' aċċu fid-demm minqabba nuqqas ta' insulina. Tnaqqis fil-hospital admissions u acute diabetes events. Jagħti iktar sodisfazzjoni l-pazjenti għax iħossuhom li qed jimmonitorjaw u jimmaniġaw il-kondizzjoni tagħhom mod aħjar. Qed jiżdied l-arfien anke tal-użu tagħha fl-ambitu ta' type 2 diabetes. L-arfien so far huwa limitat, imma l-informazzjoni jew so far hija inkoraġġanti. Fit-tqala, continuous glucose monitoring wassal għal titjib fl-HbA1c, ġifieri fl-average glucose control, mingħajr ma jnaqqas, mingħajr ma jżid ir-riskju ta' hypos. Ġifieri jnaqqas ukoll ir-riskju li trabi jitwildu ta' piż ikbar, jitnaqqas l-ammont ta' żmien li n-nisa fit-qala jqattgħu l-isptar, jnaqqas ir-riskju li trabi jiżviluppaw hypos matwelit. So dak huma benefiċċji fit-qala in a nutshell. Vantaġġi oħrajn tal-flash glucose monitoring huwa li tnaqqas l-ammont ta' finger pricks, jiġifieri l-ammont ta' titqib li tagħmel mod konvenzjonali kuljum, u ma it does not require finger prick calibration. Il-fatt li jkollok trending fil-livelli tas-sokkor jagħtik l-opportunità wkoll ta' corrective action. U żid il-konfidenza tal-pazjent u ovvjament naqqas l-ansjetà. Il-flash glucose monitoring jagħti wkoll opportunità dak li jkun biex ħares li dak li qed jiġri fit-sokkor f'mumenti fejn normalment wieħed ma jiċċekkjax, pereżempju bil-lejl meta jkun rieqed. Huwa fatt magħruf illi pazjent bid-diabete li jieħu insulina jista' jkun li jkun qed jirranja livelli baxxi ta' sokkor waqt li jkun rieqed. U dan ikollu effetti mhux biss għax jekk is-sokkor jibqa' niżel jista' jintilef minn sens jieħ il-pazjent u komplikazzjonijiet oħra. Imma wkoll li x'kif għadna pazjenti li jkollhom hypos spiss jibdew jitilfu sensazzjoni tagħhom ta' hypos u ma jibqgħux hypoaware. Daw is-sistemi faċilitaw ukoll id-data tiġi shared mal-clinicians u mal-rest of the diabetes management team u m'għandhomx u jagħtuna opportunità wkoll li nimmonitorjaw it-sokkor f'ċertu situazzjonijiet importanti. Fostom fis-sewqan.
Irrid naċċenna illi l-hypoglycemia kif qal prof fa jista' jkollu effett devastanti f'ċertu sitwazzjonijiet u waħda minn daw is-sitwazzjonijiet hija s-sewqan. Meta bniedem itih ħajpo waqt is-sewqan, studji juru illi l-abilità tiegħu li jkontrolla karozza hija ekwivalenti għal ta' xi ħadd li huwa taħt l-effett tal-alkoħol. U allura għandna dejjem nadukaw lill-pazjenti tagħna biex jimmonitorjaw il-livelli tas-sokkor qabel ma jsuqu. U li jekk il-level ta' zokkor ikun baxx wis li jikkoreġu l-hypo u li jistennew at least 45 minutes qabel ma wara li jikkoreġu l-hypo qabel jerġgħu jsuqu għaliex l-istudju juru li l-abilità, il-cognitive ability, l-abilità tal-pazjent, tal-driver li jirraġuna u li jieħu deċiżjonijiet jistgħu jkunhom bżonn ikunu istantanji ikunu impaired għal 45 minutes wara li jiġi korreġu l-hypo. L-użu ta' glucose monitoring jagħti l-opportunità lill-pazjent jiffaċilita l-ħajja tal-pazjent f'dan il-lat. Waħda mill-iżvantaġġi tal-flash glucose monitoring hija li xorta trid tagħmel element ammont ta' finger prick testing, partikolarment meta l-livelli taz-zokkor jiċċaqalqu malajr biex tikkonferma hypo. Meta l-pazjent jagħtuha sintomi li huma tipiċi ta' hypo però reading li qed jagħti flash glucose monitoring ma jaqbilx. Meta qed taġġestja insulin doses jew tieħu xi correction dose l-insulina. U qed irid iżomm f'moħħu wkoll l-issue ta' accuracy. Ġifieri flash glucose monitoring devices jimmonitorjaw il-livelli taż-zokkor fl-interstitial fluid, ġifieri li huwa l-fluid bejn iċ-ċelloli u mhux il-level fid-demm. U l-zokkor l-ewwel jitravilja meta niklu, l-ewwel jitravilja fid-demm u bagħad imur fl-interstitial fluid. U għalhekk dak jista' jispjega d-diskrepanza li jista' jkun hemm fir-readings bejn il-level ta' zokkor fid-demm u l-level ta' zokkor rapportat mill-flash glucose monitoring. Għalkemm il-livelli jkunu l-istess meta l-level ta' zokkor ikun stabbli. U qed irid iżomm f'moħħu li ovvjament il-benefiċċji kollha li wieħed jieħu minn glucose monitoring huma assoċjati u element ta' sagrifiċċju li bniedem irid jilbes sensor li tista' tkun challenging f'ċert ċirkostanzi, pereżempju in exercise, pazjenti li għattaw żmien twil jomu pereżempju, jew li jagħmlu sports activities, imma overall m'hemm l-ebda dubju li hemm benefiċċji kbar. Flash glucose monitoring mhumiex ma jistgħux jiġu integrated ma' insulin pumps, jiġu ta' kost kif qal Chris, mhumiex liċenzjati għal tfal taħt 4 snin u l-pazjent irid jiskenja biex jieħu access għal readings. Iktar qabel aċċennajt għall-eżistenza ta' sistemi oħrajn. Sistema oħra hija real-time glucose monitoring. Fostom, per eżempju, Dexcom. Li rrit najt li għed kif għal Chris ġiet introdotta sissa sa' pazjenti type 1 diabetes sad-data ta' 21 sena. Il-vantaġġi ta' real-time glucose monitoring, continuous glucose monitoring, huma li titrasmetti l-informazzjoni dwar iż-zokkor kontinwament to a reader on an insulin pump kull 5 minutes u transmits that data to a reader. U tista' tuża alarms biex talerti għal dak li jkun li t-sokkor huwa għoli jew baxx wisq. Ma tistax intuża f'tfal inqas minn sentejn u it requires twice daily calibration ta' finger prick reading. Ħan iddiskuti wkoll xtaqt il-kunċett ta' insulin pumps. Continuous subcutaneous insulin infusion dan huwa ritratta kif taħdem. Bażikament ikollok kanjula attaċjata ma labra, konnektjata ma syringe li tiddeliverja l-insulina u titwaħħal il-labra titwaħħal taħt il-ġilda. Meta bniedem jieħu l-insulina in an intensive way erba' darbiet kuljum or darbtej kuljum. Għalkemm aħna nippruvaw kemm jista' jkun mimic dak li jiġri mod fiżjoloġiku fil-ġisem l-available insulins qatt ma jaċċivjaw dak li toħloq in-natura għall-inqas sa issa. L-insulin pump tagħtina l-opportunità
li tqarribna iżjed li dak li jiġi b'mod fiżjoloġiku billi ċaqlaq. Tipprovdi mhux biz basic rate of insulin li tista' tiġi mċaqlaq f'ħinijiet differenti tal-ġurnata skont l-ammont ta' attività li jkollu l-bniedem, imma wkoll tagħti l-opportunità għall-bolus, tintati bolus biex tikkaverja l-ikliet. Wal tista' tintuża in the setting ta' type 1 diabetes, pazjenti b'type 2 diabetes u multi-dose injections, u pazjenti oħrajn li jkollhom nuqqas sever ta' insulina, per eżempju l-pazjenti li tnaħħitilhom il-frixxa jew pazjenti b'cystic fibrosis. Għandhom benefiċċju li jimpruvjaw il-level ta' zokkor, li naqsu l-HbA1c, naqsu severe hypoglycemias, naqsu DKAs, mart fi nervi turi u fl-għajnejn, u jżidu s-sadisfazzjon tal-pazjent. Fin-nice ġol Ingilterra hija treatment option f'pazjenti li għandhom iżjed minn 12 sena li minkejja kol attentat u kura tajba. Jiġifieri pazjenti huma motivati, kompetenti, kapaċi jagħmlu carbohydrate counting, jinġektjaw multiple times u jiċċekkjaw aktar minn erba' darbiet kuljum ma jaċċivjawx good glycemic control. Jew pazjenti li jkollhom ħafna hypos. Ovvjament huma disabling u jikkawżaw ansjeta u affett ħażin fuq il-kwalità tal-ħajja. Però din it-teknoloġija kif approvata minn NICE ġol Ingilterra tintuża biss jew titkompla biss pazjenti li jkollhom benefiċċju minn din is-sistema. Jiġifieri li jitnaqsulhom il-hypos jew li jkollhom improvement fil-glucose control. Għalkemm in-nice ma tirrekomandax well, ma tprovax l-użu ta' din it-teknoloġija f'pazjenti inqas minn 12 sena tista' tintuża f'tfal aktar minn 7 snin. Sistema hemm kriterji ċari ta' min jibbenefika l-iktar, għalkemm pazjenti li m'għandhomx kontroll tajjeb jew pazjenti b'hypos jidher li iktar jibbenefikaw, però hemm barriers għall-użu ta' tip ta' trattament. Konsiderazzjonijiet finanzjari primarjament. Tista' tintuża fitqala, tista' tintuża wkoll f'nies li jkollhom dik li jgħidula diabetic gastroparesis, jiġifieri pazjenti li jkollhom problemi ta' kif jiżvojta l-istonku wara li jieklu, u allura jkollhom ċertu taqlib fil-livelli ta' zokkor u jkun hemm challenge ta' kif ħatimmeċċja ċ-ċaqliq fit-zokkor wara li kell mal-doza tal-insulina. U jista' jgħin ukoll f'nies li jkollhom problemi fin-nervi turi, pazjenti li għandhom fobja mill-needles, u anke f'pazjenti bid-diabete ta' tieni tip li jkollhom bżonn ħafna insulina meta wieħed jieħdu into account il-body weight tagħhom. Importanti li pazjenti li jintażlu għall-insulin pump therapy jkunu mażula b'mod għaqli, kienu pazjenti li jkunu kompetenti f'carbohydrate counting, li jkunu jinġektjaw iktar minn 3 darbiet kuljum, li jkunu effikaċi fl-użu fil-continuous glucose monitoring jew f'sistemi oħrajn li monitorjaw iż-sokkor spiss, li jkunu motivati, li jagħmlu kuntatt kontinwu mal-carers tagħhom u jkollhom realistic expectations tad-device. Importanti li ma jkollhomx fatturi psikoloġiċi li jistgħu jirrendu l-użu ta' din it-tip ta' teknoloġija mod perikolus. Ġifieri jekk ikollhom jista' jkun ikun hemm bżonn ta' xi forma ta' psychological assessment. U li jkollhom ma jkollhomx problemi fiżiċi, viżwali jew cognitive li jista' jinterferixxu wkoll mas-safety ta' din it-teknoloġija. Allura jekk kif nittamaw fil-futur nembarkjaw fuq l-introduzzjoni ta' insulin pump service, importanti li konna transition team preparat. Transition team li inkludi diabetologist, clinical practice nurses, psychologists, dietitians u li konna involvement tal-family members. Importanti ħafna li ninvestu fi structured education program, including a carbohydrate counting program. U li jkun hemm training awareness mhux biss tal-professjonisti ma anke tal-pazjent.
In conclusion, diabete hija marda f'ħafna faċċati mal-deficit disease li taffettwa s-saħħa fiżika, mentali, soċjali u ekonomika tal-pazjent u tal-pajjiż. Teħtieġ approach multidisciplinarju, policy decisions importanti ħafna li jinvolvu jittieħdu wara jiġu involuti all stakeholders u jeħtieġ li jkun hemm planning li jkun pjanat sew. Li jittieħdu into consideration il-perspettiva tal-pazjent u li l-pazjent ikun parteċipi fid-deċiżjoni. All in all, il-futur huwa challenging imma eċitanti. Grazie.